Ġieli ħassejt li l-kien nifsek stressjat, ġieli tissakkar f'darek u ma jkollok kaptit il-ħadd, tkun għadek kemm tieħu xawer u tħossok inkallak jew tagħmel kafe u tara rifless tiegħek fih u tibkiex tħossok iddepressat. Ġieli ħassejtek illi m'għandek ġdat illi mad-dinja qtajt kuntatt, ġieli ħassejtek farħan li ma fil-mera tara qabel mal fkat, ġieli ħassejtek hekk għax jien hekk inħossni kuljum nobgħod li rid nilbes il-maskra x'hemm is-soddan u nobgħod li l-ħajja stess kisret lilha nnifisha bil-fatti, nobgħod li minn ġurnata l-oħra sa mewtedet nikkombatti ma rabja u dwejjaq maqudin bekk il-ħin kollu naqa' ħażin u minnu tradet li binti laqqas naf x'inhu self-esteem. Qalet li urejt tal-pornografija li minna abbużajt issa tixtaqta miegħi min tarbija ħabba fija jiena żbankajt. Ħejtli kif nista' nagħmellek il-demi kif nista' nagħmellek il-bidlek ixaq inti kisir nintfajt li ġu ħofra u tfintni. Taħseb illi dawk lilek iħobbuk, taħseb li fi-triq it-tajba qegħdin immexxuk, għad għandek 10 snin u ma missierek ġeltuk minn tkunitek kienu jimluk, għalleħu minnu fil-buk qegħdu fejn irriduk xejn li fużu jagħmluk kif tikteb jalmuk u mbagħad xi ħaġa jixtruk dak mhux vera iħobbuk, anzi dawk jgħoboduk inti taf li jiena qatt ma missejtek inti tekkax dawk ġelluk. Ħax naf li jomok imlitlek moħħok minn twelidek moħħok waqatulek omok qabdet stallet imsedatu fidek tatulek u tant kemm kontri jaqalulek l-istedlet int f'qalbi daħħaltu lil wejtu f'nofs qalbi qsamtu li samewti hemm ħatħallijuli. Iva tħallijuli jem min ix-xiddem laqas niflaħ nitkellem għal ftit żmien bennintek u mbagħad omok minn nifirditek il-bot minn neħaditek għax miegħi qatt ma riditek qed tużak bħala arma sabitek għal taħt snien. Erba' tiem oħra int se titlob il-ħniena biex Alla jifridek minn ma familtek għax tobgħod tinduna li huma nies gżina tobgħod tinduna li forsi m'hemmx ċans miegħi tiskuża ruħek għax jaf blinkwittakom ġaqtiltuni issa l-pis kollu fuqek. Ħadd għandek 10 snin ma tista' tgħidli kważi xebba mhux tarbija mela tifhem għalhekk ir-rabja qiegħda tikber ġewwa fija. Jiena fal-fejk dik fuqi tal-kamalija kienu jimlu kontri jaffettilhom jidawru f'ġen ta' dinja ġedaħlu. Taħseb illi dawk lilek iħobbuk, taħseb li fi-triq it-tajba qegħdin immexxuk, għad għandek 10 snin u ma missierek ġelbuk minn tkunitek kienu jimluk, għalleħu minnu fil-buk qegħdu fejn irriduk xejn li fużu jagħmluk kif tikteb jalmuk u mbagħad xi ħaġa jixtruk dak mhux vera iħobbuk, anzi dawk jgħoboduk inti taf li jiena qatt ma missejtek inti tekkax dawk ġelluk. Binti jien tadek ma tafx kemm domna fil-proċess sakemm dawwarnik fuq kunjomi u nirbaħ ftit aċċess sinjal li dejjem kelli interess issa l-affarijiet inbidlu ħanini m'għadhomx l-istess għax tfajt nifsali bit-toroq u ma nistax insib it-truf laqqas ħaq kemm ġrejt tant avukati u kemm tajnihom eluf li kien kollu għal xejn f'dan il-ħin mistuf intkissert li moħħi u moħħi dejjem ikun mitluf. Daħħaltni f'ħajja mimlija problemi f'ħajja stressanti alla volja ma norix kemm jibni dem depressanti ġeluk tifrejm jien it-tefgħu bla ta' fuq siqhom janjoranti għax iż-żejt jitlaf fuq x'ilma qolf mid isiru kummedjanti. Inta dik żgħira u ma tafx id-dinja x'toffri l-iktar meta jitraduk familtek u tagħmel samewtek issofri tibqa' sofri fl-istess ħin tal-arma lil min weġġak fakru li teżisti l-karma. Taħseb illi dawk lilek iħobbuk, taħseb li fi-triq it-tajba qegħdin immexxuk, għad għandek 10 snin u ma missierek ġelbuk minn tkunitek kienu jimluk, għalleħu minnu fil-buk qegħdu fejn irriduk xejn li fużu jagħmluk kif tikteb jalmuk u mbagħad xi ħaġa jixtruk dak mhux vera iħobbuk, anzi dawk jgħoboduk inti taf li jiena qatt ma missejtek inti tekkax dawk ġelluk.